Meta s-Sammaritani ġew ħdeh, bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u hu għatem jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn nemmnu minħabba kliemu u lil-mara qalula: issa mhux għax għedtilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew huwa s-Salvatur tad-dinja. Din il-mara kienet strumentali biex daw in-nies jemmnu f'Ġesu u jersqu lejh u jitolbuh jibqa' magħhom, jgħidula messa qegħdin nemmnu għax aħna wkoll arafna li danu is-Salvatur tad-dinja huwa titlu sabiħ ħafna li mhux qed jagħtulu l-lut, ma qed jagħtulu nies li f'għajnejn il-lut kienu meqjusin bħala nies midinbin. Issa din il-mara qed diġà tantiċipa tħabbar ir-rwol tas-saċerdot. Illi s-saċerdot huwa persuna li jrid jersaq lejn persuni oħrajn ixin is-sitwazzjoni tagħhom, joffrilhom dak li hu skopra fil-laqa tiegħu ma' Ġesu, irressaqhom lejn Ġesu, però daw in-nies ma jistgħux jibqgħu biss fuq l-informazzjoni li s-saċerdot joffri, fuq l-omenijiet tas-saċerdot, imma huma wkoll iridu jagħmlu din l-esperjenza personali kif jgħidu daw in-nies lil din il-mara qegħdin nemmnu mhux biss għax qedtilna inti, imma x'issa aħna wkoll għamilna din l-esperjenza bħalma inti għamilt. Jiġifieri qaltru li s-saċerdot illum bħal dejjem għad għandu rwol importanti li jersaq lejn kulħadd. Li joffri lil kulħadd dak li Ġesu ġie biex joffrilna is-salvazzjoni tiegħu. Dil-kwistjoni tal-iskandlu veru hija importanti, aħna ma nistgħux nkunu nies irresponsabbli, jiġifieri ma nistgħux huwa żball li aħna niġu f'sitwazzjoni fejn nispiċċaw xejn mhu xejn. Le, jiena l-ewwel għedt ir-regoli, il-liġijiet għandhom l-importanza tagħhom. Però min-naħa l-oħra anke importanti ħafna li nikbru biex nifhmu li l-komunitajiet tagħna huma komunitajiet illi iktar milli ta' ġudizzju għandhom ikunu komunitajiet li jissollevaw in-nies għax inti fejn taf persuna minn xi għaddejja, x'batit, x'sofrit, x'mixja qed tagħmel. Qed tifhem? Allura jien ngħid fid-dawl anke ta' dak li jedna sissa illi anke l-Knisja dil-ħaġa taċċetta fid-dawl illi aħna qegħdin ngħidu żewġ persuni jista' jkun li qegħdin jagħmlu l-mixja tagħhom ta' fidi b'direzzjoni spiritwali. Qed tifhem? Mela allura aħna ma noqogħdux nidħlu fil-merti tan-nies għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk aħna nagħmlu l-kontijiet bis-serjetà jeżistu ħafna sitwazzjonijiet illi lili jeskluduni suppost milli nieħu sehem fl-Ewkaristija, jekk jiena naf x'inhi l-ħajja nisranija, għandi impenn ġenwin biex ngħix ta' nisrani u naf x'inhi l-Ewkaristija. Allura jien ngħid l-iskandlu importanti li nevitawh, però daqstant ieħor huwa importanti li ma nagħmlux lilna nfusna nies illi kapaċi nieħdu skandlu mix-xejn fuq ħadd ieħor u forsi kif qalilna Ġesu nkunu qegħdin nagħlqu għajnejna għat-trafu f'għajnejna. Knisja hija u għalliema. Hija li tħobb li tgħader illi dbati mawlieda, illi tħoss mawlieda. Però fl-istess ħin hija wkoll għalliema għaliex kif jgħid San Pawl lil Timotju hija trid twassal il-kelma tagħha biex biha issawwarna fis-sewwa dik il-kelma li lilna tagħmilna sħaħ, dik il-kelma li biha tikkoreġina, dik il-kelma li turina it-triq biex aħna ngħixu il-vokazzjoni tagħna. Jiena l-iktar aspett nobli tal-missjoni tiegħi mhuwiex illi jiena namministra s-sagramenti fil-Knisja. Qed tifhem? Imma l-iktar aspett nobli tal-missjoni tiegħi jien inqisu illi jiena persuna nista' jekk tiġi tfittixni nista' niggwida biex appuntu tifhem fil-ħajja tagħha, fix-xenarju ta' ħajjitha Alla fejn hu, kif qed jaħdem u x'qed jgħid. Aħna dik huwa l-iktar aspett nobli tal-missjoni tagħna. U allura jiena ngħid, is-saċerdota hawnhekk għandu responsabilità enormi. Għaliex il-Knisja ma jistax ma jkollix ir-regoli,
ma jistax ma jkollix il-liġi l-Knisja u jiena ma nistax bħala qassis niġi naqwa mill-liġi tal-Knisja, ma nistax. Però jiena ma nistax mbagħad naqdi il-missjoni tiegħi b'mod sħiħ u b'mod komplut jekk jiena nieqaf fil-liġi. San Pawlu wkoll diġà da mhux jien qed ngħidu da jgħidu San Pawl fl-Ittra lir-Rumani. Jgħid isma' aħna maħniex skjavi tal-liġi, aħna skjavi juża l-istess kelma skjavi tal-grazzja. Jiġifieri il-liġi lili tindikali tagħtini indikazzjoni x'għandi nagħmel il-Knisja fejn tixtieqna illi aħna nimxu, imma mbagħad jiena għandi fejn nimraħ. U għandi fejn nimraħ mhux għax jiena superf jew għax jien nifhem iżjed mill-Knisja, imma għandi fejn nimraħ għaliex Alla jiġġudika l-bniedem fil-qalb. U allura jekk persuna mhux ġiet għandi u qalt li jisma' jiena nista' nitqarben, jiena nista' nagħmel hekk, jiena x'ngħidlek lilek iva jew le mela daw kwistjonijiet ta' iva jew le. Imma jekk inti qed tagħmel mixja, u allura jiena qiegħed bil-kelma t'Alla, mhux b'moħħi u bl-opinjoni tiegħi, u jiena qed niggwidak bil-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla dawn huma l-mirakli li kapaċi tagħmel fl-ħajja ta' persuna illi għandha sitwazzjoni li forsi hija ta' disperazzjoni, però mhux iddisprata. Jiena nissuġġerixxi li anki wara dan il-programm kull min iħoss l-ewwel il-bżonn li huwa jersaq lejn il-mulej, anke jekk qed jgħix f'sitwazzjoni dik li aħna nsejħula irregolari. Ersaq lejn saċerdot li inti taf li dan is-saċerdot kapaċi jmexxik fit-triq tal-mulej. Mhux biss nagħlquha nitqarben jew ma nitqarbenx, imma li jiena jkolli xi ħadd li qed jikkumpanja lili propju fit-triq biex jiena nkun nista' nersaq qrib ta' Alla u ngħix qrib tiegħu, anki kultant f'sitwazzjonijiet li huma diffiċli. Jiena dan li qiegħed nipproponi u jalla dan il-programm u din hija t-talba tiegħi iwassal biex idawwal mhux biss l-imħuħ ta' x'taħseb il-Knisja, imma wkoll li jwassal biex nifhmu aħjar il-qalb tal-Knisja lejn il-bnedmin kollha. Dan il-programm inġib lilkom bl-għajnuna tal-Qarrej Nisrani.